Wara li xhur ilu l-Partit Nazzjonalista ressaq il-proposta tat-tieni interconnector, issa il-Gvern ħareġ jikkopja din il-wegħda. Bil-Ministru tal-Enerġija Miriam Dalli tgħid li dan il-proġett se jsir sal-2025. Il-Gvern qed jgħid li t-tieni interconnector se jaqgħad lil Malta ma' Raguża, għalkemm il-Ministru Miriam Dalli mhix lesta tgħid kemm se tkun qed tintuża enerġija minn dan is-sors. Minn dan it-tieni interconnector kemm qed tippjanaw li tużaw enerġija? Dan huwa interconnector ta' 200 megawatts Marija. Iġvi se tużaw full capacity? Bħal ma nużaw mill-sorsi l-oħra, qegħdin naċċertaw ruħna li nagħmlu l-użu massimu tal-sorsi kollha li għandna differenti. U mill-ewwel interconnector kemm tkun qed tużaw? Huwa interconnector ta' 200 megawatts kif spjegajtlek kif nagħmlu mill-interconnector li għandna bħalissa u kif nagħmlu mill-sorsi l-oħra li għandna. Iżda wara din it-tweġiba mhux minnu li f'pajjiżna s-sorsi tal-enerġija qed jintużaw fil-massimu kollha tagħhom. Dan għaliex li mill-mument li bdiet topera l-elettrogas l-interconnector preżenti naqqas l-użu tiegħu minn madwar 87% għal 25%. L-interconnector dejjem tal-pajjiżna li rħas prezzijiet ta' enerġija f'ħinijiet partikolari, bl-użu tiegħu limitat mill-kundizzjoni ta' take or pay ta' 70% tal-enerġija ġġenerata mill-elettrogas li Gvern Laburista rabatna magħha għal 18-il sena. Dan kien ikkonfermat mir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar loti tal-kontratt li l-elettrogas fejn sab li fuq medda ta' 6 xhur l-interconnector ma kienx utilizzat kemm mixtieq fl-interess nazzjonali. Bispiċċajna ħallasna 10 miljun euro aktar għax konna marbutin li nixtru mill-elettrogas meta l-interconnector kien irħas. Il-Partit Nazzjonalista minn dejjem qal li fuq il-parir tal-esperti pajjiżna jkun qiegħed isaħħaħ is-sigurtà tal-provvista tal-enerġija fl-eventwalità li t-tieni interconnector jitqabbad ma' sors distint u adekwat sabiex ir-riskju jkun iddiversifikat u tonqos il-possibilità li jintilfu iż-żewġ interconnectors daqqa. Intant il-Ministru Miriam Dalli kellha tammetti li hemm problema fil-mod kif qed jinħadmu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma għalkemm xorta waħda ma offrit ebda soluzzjoni. Dan il-Gvern jekk hemm affarijiet li jrid jindirizza viżavi l-kontijiet ser nindirizzawhom. Marja Frankalanza, Annet News.